fortunatament dan l-aħħar iktar qegħdin naraw nies li huma tajeta iżgħar li qegħdin ikunu morda bil-kanċer u anke b'mart ieħor u għalhekk qisu jkun hemm aktar tfal involuti f'din il-familja, aktar tfal li jiġu affettwati bil-marda fil-familja u wkoll li jġarbu telfa. Meta jkun hemm mart fil-familja qisu naraw li l-membri kollha ikunu affettwati b'xi mod jew ieħor qisu qabel kellna l-idea li tfal ma jifhmux jew inkella li tfal ma jafux dak li huwa d-dinja iktar idea tal-passat nista' ngħid qisu llum il-ġurnata u ħafna iktar għarfien fuq kemm it-tfal ikollhom għarfien tas-sitwazzjoni preżenti, ġifieri t-tfal minn natura tagħhom għandhom l-abilità li jkunu jafu l-istat emozjonali u psikoloġiku tal-adulti ta' madwarhom. Ġifieri t-tfal jkunu jafu meta aħna nkunu rrabjati, meta aħna nkunu eċitati, meta nkunu ferħanin, meta nkunu mbeżża. U għalhekk qisu meta jkun hemm mart fil-familja, it-tfal jibdew jaqbdu dawn l-emozzjonijiet bħal l-inċertezza, pereżempju, il-biża u wkoll konfużjoni li jkun għaddej f'dik il-familja. U nafu li jiġu affettwati kemm psikoloġikament li anke huma jibdew jesperjenzaw dawn l-emozzjonijiet wkoll fl-aspett prattiku, pereżempju tibdil fir-rutina, jkollhom aktar viżitazzjonijiet l-isptar, iridu joqogħdu forsi ma' qraba u anke ma' ħbieb. U aħna nafu qisu li t-tfal jiġu affettwati ferm meta tinbidlilhom ir-rutina u meta ma jkunx hemm il-konsistenza. Wkoll naraw tibdil fl-irwoli fil-familja, ġifieri jista' jkun li t-tfal li jkunu tajta iżgħar jibdew jieħdu ħsieb lill-adulti pereżempju u anke tfal li huma ta' età ikbar jieħdu ħsieb lit-tfal l-oħra, ġifieri qisu anke tibdil fl-istruttura tal-familja. Issa kull tifel u tifla huma uniċi u jaffettwhom b'modi differenti. Hemm tfal li għandhom iktar tendenza li jesternalizzaw, ġifieri li joħorġu fuq barra dak li għandhom ġewwa fihom, din narawha ħafna aktar fis-subien għalkemm mhux biss, fejn naraw pereżempju aktar ġlied fl-iskola, aktar aggressjoni, violenza jew inkella li jkunu irritati malajr li jikbu pereżempju malajr. Imbagħad hemm tfal oħra li iktar jinternalizzaw, din narawha iktar komuni fil-bniet ħafna drabi imma mhux biss. Fejn iżommu l-affarijiet għalihom, jinqataw waħedhom, narawha pereżempju fit-tfal li fil-klassi ikollhom diffikultà li jiffokaw, pereżempju tibdil fil-burdata, anzjetà, u fit-tfal qisu tajjeb li ngħidu li l-anzjetà timmanifesta b'modi differenti, ġifieri aħna nkunu nafu li jisma' llum qed inħoss naqra nervuża jew llum anzjuża, it-tfal ħafna drabi jħossu dan fil-luġieħ fiżiku, ġifieri tuġaħħom żaqqhom, tuġaħħom rashom, forsi anke dardir, u tajjeb ukoll qisu li nkunu attenti għal dawn it-tibdil fihom fil-fiżiċi wkoll. Din hija mistoqsija naqra diffiċli u wieħed qisu jkollu bżonn naqra kemm ħin li jipprepara liha u anke kemm importanti li l-adulti kollhom huma stess is-support biex ikunu jistgħu mbagħad jissapportjaw l-itfal. Ħafna drabi l-adulti jaħsbu li t-tfal ma jafux, li m'għandhomx idea u li jridu qisu jagħmlu din l-istqarrija jew dan l-statement. Fil-verità t-tfal ikunu jafu ħafna affarijiet ħafna aktar milli nkunu qed naħsbu, jkunu qed nesperjenzawha magħna u kieku tajjeb li nibdew qisu niftħu dawn l-opportunitajiet ta' konverzazzjoni. Ġifieri t-tfal tajjeb li nibdew nippreparawhom pass pass, nibdew ngħidulhom aktar fatti, aktar affarijiet li aħna nkunu ċerti minnhom kemm jista' jkun, ukoll qisu tajjeb li ngħidu li din hija sitwazzjoni diffiċli anke għall-adulti ukoll li hemm ċertu affarijiet li ma nafux. Qisu ħafna drabi forsi naħsbu li għandna bżonn ngħidulhom mill-bidu sal-aħħar. Iktar tkun tagħmel sens li nigwidawhom biċċa biċċa wkoll it-tfal qisu li jinsaqsuhom huma x'jafu u nibnu minn hemmhekk. Ġifieri ħafna drabi tkun iktar idea tajba li nibdew
minnom jisu minn dak li jafuhuma u nistaqsuhom għall-mistoqsijiet li għandhom huma wkoll. Ukoll jisu jagħmel sens li ngħidu lit-tfal affarijiet li huma ideali għall-iżvilupp tagħhom u hemmhekk fejn iktar jidħol id-diffikultà jisu biex narfu x'inhu tajjeb li ngħidulhom għall-età tagħhom u hawnhekk forsi jkollna bżonn ukoll li nistaqsu għall-għajnuna ta' professjonisti jew li jinfittxu aktar għarfien biex intuhom dak li jifilħu skont l-età tagħhom u skont l-iżvilupp għax it-tfal huma kollha differenti u ħafna drabi l-età miex l-unika kejl biex nkunu nafu huma fejn qegħdin fl-iżvilupp. Ukoll xi ħaġa li nħoss li importanti aktar milli dak li ngħidulhom nitfal huwa kif ngħidulhom, jiġifieri li nofru spazju b'ħafna mħabba wkoll li nofrulhom il-wens. Issa l-wens ħafna drabi nkunu nixtiequ ntuhom ħafna wens u jekk intuhom żejjed it-tfal jista' jħossuhom li għandhom inqas opportunità li jitkellmu fuq il-biżgħat tagħhom. Allura qisu rridu vera niżnu u ħafna drabi tfal li jkunu l-adulti sorry li jkunu ma' tfal ikunu jafu dak li jifilħu t-tfal tagħhom. Ħaġa li nafu li tgħin it-tfal hija li jkollhom spazju fejn jistgħu jitkellmu tfal oħra jkollhom bżonn inqas jitkellmu naħseb tajjeb li ma nisfurzawx it-tfal biex jitkellmu meta ma jkunux lesti. Naħseb li huwa importanti li t-tfal ikollhom aċċess għal attivitajiet li tgħinhom li jiżvugaw u joħorġu dak li għandhom ġewwa fihom. Tajjeb ukoll li nippreparaw it-tfal għal proċessi differenti li ngħaddu minnhom meta nkunu ma nifilħux, jisu anke forsi għal tibdil fiżiċi fil-qrabat tagħna u fil-qraba tat-tfal. Naħseb importanti wkoll hija li ninvolvuhom kemm jista' jkun fil-proċess. Li nistaqsuhom ukoll, nistaqsu lilhom jekk jixtiequx jattendu visits l-isptar pereżempju u dek għandhomx aktar mistoqsijiet fuq dak li ħajjiġri u ovvjament jisu minn dak li nistgħu minn dak li nafu aħna. Naħseb li role model adult huwa importanti għaliex it-tfal ikollhom jisu eżempju ħaj ta' kif wieħed jista' jkampa ma' sitwazzjoni u esperjenza daqshekk diffiċli. Jisu aħna Hospice Malta ngħinu wkoll u nissapportjaw lil adulti f'dan il-proċess daqshekk diffiċli wkoll kif għandhom jew kif jistgħu jissapportjaw lit-tfal f'din l-esperjenza.